Il-Kabinett tal-Gvern ta' Joseph Muscat magħmul minn 14 il-Ministru, 9 segretarji parlamentari ebbin qed jimmanuvra b'saħħa bl-iskompli meta l-Prim Ministru Joseph Muscat iħabbar rixafil fil-Kabinett ġdid minn hawn ftit tal-ġimgħa oħra biss, dawn ikunu mhux biss mill-ġdid fil-Kabinett iżda jkunu f'qagħda aħjar li jagħtihom aktar poter u saħħa. Fil-gazzetta il-mument ġie żvelat li pressjoni kbira qed issir minn Edward Zammit Lewis, ħabib personali tal-familja Muscat, l-aktar tal-Prim Ministru u fdat ukoll mill-istess familja. Dawk qrib Zammit Lewis iħossu li Joseph Muscat għandu jerġa' jdaħħlu fil-Kabinett għalkemm ma jgawdix relazzjoni speċjali ta' appoġġ mill-Keith Schembri, iċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru u li għandu influenza qawwija fid-deċiżjonijiet li jittieħdu fuq livell ta' gvern. Sorsi jitkellmu ma' il-mument qalu li dawk li huma qrib Edward Zammit Lewis għadhom ma jistgħux jifhmu kif sa issa għadu ma sarx parti mill-Kabinett ta' Joseph Muscat. Is-sorsi żiedu li ta' inkwiet kbira l Edward Zammit Lewis u li kemm il-darba Joseph Muscat warab minn Prim Ministru iċ-ċansijiet għalih li jerġa' jkun fil-Kabinett jitnaqsulu bil-bosta. Xhieda ta' dan l-inkwiet kien id-diskors li Edward Zammit Lewis għamel fil-Każin Laburista tal-Imġar fi 17 ta' Diċembru li għadda meta għamel eloġju sħiħ lill Prim Ministru. Dakinhar kien qal li minn qalbi prim ngħidlek grazzi tas-sena li tajtna, sena kollha sodisfazzjonijiet fejn irbaħna elezzjoni ġenerali u rridu nibqgħu bis-saħħa ta' Joseph Muscat qisna r-Real Madrid. Dan id-diskors kien iftiem tajjeb mhux biss mill-Kitchen Cabinet ta' Joseph Muscat, iżda wkoll minn dawk kollha fil-kabinett eżistenti fejn Edward Zammit Lewis qed jagħmel minn kollox biex jerġa' jsib postu. Jidher li l-mira ili mhux biss jidħol lura fil-kabinett.